Il-lejla l-finali tal-65 edizzjoni tal-Eurovision Song Contest. F'Ahoy Arena, f'Rotterdam l-Olanda, il-lejla 26 pajjiż se jikkompetu għal wieħed biex jirbħu l-Eurovision. Malta rappreżentata minn Destiny tittama f'riżultat pożittiv wara l-anka l-biraħ fil-għaxija ta' twirja eċċezzjonali oħra fit-tieni prova ġenerali li fiha vvutat il-ġurija. Il-ġurija għandha pis ta' 50% ta' riżultat finali. Il-bqija huwa fidej il-pubbliku u nittamaw f'riżultat sabiħ wara li Destiny se tkanta fis-sitt post bil-kanzunetta Ġemekas. Skont l-aħħar żviluppi mid-djar tal-imħatri, l-Italja hija favorita netta li terbaħ l-Eurovision. Il-grupp Måneskin se jinterpreta l-kanzunetta rock Zitti e Buoni. Franza permezz ta' Barbara Pravi se tikkompeti bil-kanzunetta Vola. Malta tinsab eżatt wara dawn iż-żewġ pajjiżi skont id-djar tal-imħatri u bosta kummenti pożittivi minn ġurnalisti li jsegwu l-Eurovision għamlu lil pajjiżna kwotat ferm f'din l-edizzjoni tal-Eurovision. Il-lejla is-serata mistennija tkun waħda spettakolari bis-sem ta' bosta artisti minn edizzjonijiet passati tal-Eurovision. Iżda sfortunatament ir-rebbieħ tal-Eurovision li għadda, Duncan Lawrence, mhux se jkun preżenti fis-sala, dan minħabba li fl-aħħar jiem irriżulta fil-pożittiv għal COVID-19. Dan ifisser li xi ħadd ieħor il-lejla se jgħaddi x-xettru lir-rebbieħ tal-Eurovision.